fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-liturġija tal-kelma llum tpoġġilna qudiemna żewġ personaġġi interessanti. Ġona, il-profeta li kellu jħabbar il-konverżjoni ta' Ninive, u l-bon Samaritan li nisimgħu fil-Vanġelu. U hawnhekk jekk nisimgħu tajjeb il-qari nieħdu messaġġ mhux biss għallum imma għal ħajjitna kollha. Biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra. Int li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħnina. Int li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna Kristu ħnina. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' toħodna għand il-Missier fil-ġenna mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udita din nofru għal Teresa, Giuseppe, Ċali u Toni Vella. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox. Int fawwart jubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna ħnina tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona bejn Amitaj u qallu: mur Ninwe l-belt il-kbira u xandrilla li ħżunithom telet qudiemi. Imma Ġona qam biex jaħrab lejn Tarsis minn quddiem il-mulej. Niżel ġaffa fejn inserta ġifen sejjer lejn Tarsis, ħallas il-passaġġ u telaq fuqu biex imur magħhom f'Tarsis, il-bogħod mill-mulej. Iżda l-mulej bagħat riefnu fuq il-baħar u qamet taqliba kbira, hekk li l-ġifen kien għoddu nqasam. Il-baħrin twerwru u kull wieħed minnhom beda jgħajjat lill-Alla tiegħu u għadbu l-baħar il-merkanzija li kien hemm fuq il-ġifen biex iħaffu minn fuqhom. Iżda Ġona niżel isfel nett tal-ġifen, imtett u raqad fil-fond. Imbagħad trasaq fuqu l-kaptan u qallu: Int kif int rieqed? U sejjaħ lill-Alla tiegħek, għandu mnejn Alla jiftakar fina u ma nintilfux. Imbagħad bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: ejjew nitfgħu x-xorti, ħankunu nafu ta' min hi l-ħtija li waqa' fuqna dan il-għawġ kollu. Tefgħu x-xorti u x-xorti waqgħet fuq Ġona. Imbagħad qalulu: issa għajdilna, ħtija ta' min ġie fuqna dan il-għawġ? X'inhu xogħolok? Minn fejn int ġej? Liema hu pajjiżek u minn liema poplu int? Qalilhom: jien Ebrej u nqiem lill-mulej Alla tas-sema li jagħmel il-baħar u l-art. Dawk l-irġiel beżgħu biża' kbir u qalulu: dan għax għamiltu? Għax billi hu qalilhom kollox saru jafu li kien ħarab minn quddiem il-mulej. Imbagħad qalulu: se nagħmlu bik biex il-baħar jikkwitalna, għax il-baħar baqa' iżid. Qalilhom: aqbduni u xħtuni il-baħar jikkwitalkom, għax naf li din it-tempesta kollha waqgħet fuqkom ħtija tiegħi. In-nies armaw jaqtfu biex jerġgħu jaqbdu l-art, iżda ma seħħilhomx, għax it-taqlib tal-baħar baqa' iżid kontrihom. Għalhekk sejħu lill-mulej u qalu: ja ħasra mulej nitolbuk li ma tħalliniex nintilfu ħtija tal-ħajja ta' dan il-bniedem u twaħħalniex ħatja ta' demm bla ħtija.
għax kontent mulej li għamilt kif oġbok. U qabdu lil-Ġona u xeħtuh il-bahar, u l-bahar raqat il-illa tiegħu. U l-irġiel qabadhom biża' kbir mill-mulej u offrew sakrifiċċji lill-mulej u għamlu wediet. Il-mulej qabbad ħuta kbira tibla lil Ġona u Ġona baqa' 3 ijiem u 3 irjiel fżaq il-ħuta. U l-mulej kellem lil-ħuta u din xeħtet lil Ġona fuq l-art. Il-kelma tal-mulej. Mulej intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Mulej intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Fid-dwejja tiegħi lill-mulej sejjaħt u hu weġibni mill-ġuf tal-art li mwiet krabt għall-għajnuna u leħni smajtu. Mulej intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Inti tfajtni fil-qiegħ ġo nofs il-baħar u l-wiet dar miegħi, l-imwieġ il-kbar u l-ħalel kollha tiegħek għaddew minn fuqi. Mulej intellajt li ħajti minn ġol ħofra. U jiena qed tgerrixt minn quddiem wiċċek kif nerġa' nara t-tempju imqaddes tiegħek. Mulej intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Meta ġo fija kelli ruħi medla jien fil-mulej ftakart u t-talba tiegħi telet sa quddiemek fit-tempju imqaddes tiegħek. Mulej intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Alleluja, alleluja, alleluja. Natikom komandament ġdid jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab lil Ġesu staqsih. Mallem, x'nagħmel biex nirret il-ħajja ta' dejjem? Qal Ġesu, fil-liġi x'hemm miktub, inx taqra fija. U dak wieġbu. Int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek, qalbek kollha, bruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu u l-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu, sewwa waġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu, u l-proxmu tiegħi minu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu, wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqa' f'idejn il-Ħallilin. Dawn neżżewh biċċruh biswad u telluh u ħallewh nofsu mejjed. Inserta li kien nieżel qassis minn dik it-triq u raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita meta wasal hemm raħ għadda mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Samaritan, wasal ħdejh, raħ u tħassru. Resaq lejh, dewwielu l-ġied biż-żejt u l-inbit u rabathomlu. U mbagħad tellew fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda u ħsibu. L-għada ħareġ biex tgħin flus tagħhom u tagħhom lil tal-lukanda u għallu, ħu ħsibu, jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, irrodulek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta, min int jidhirlek li ġieb ruħu ta' proxmu ma' dak li waqa' f'idejn il-Ħallilin? Min ħenna leh wieġbu dak, qallu Ġesu, mur u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej. Għanna qudiemna kmandament importanti, sabiħ u nistgħu ngħidu l-uniku kmandament li għandna. Dak
li nħobbu lill-Alla. Għax min ħobb lill-Alla verament iħobb ukoll il-proxmu. Issa mhix biżżejjed inkunu nafu li min huma l-kmandamenti jew li hu l-kmandamenti importanti bħal dan l-għaref tal-liġi rid ikun jaf minn Ġesu li ma iktar ħaġa importanti. U Ġesu qed jgħidlu mhux billi tkun taf bl-amment il-kmandamenti u l-iskrittura kollha, imma dak li taf tgħixu fil-karità lejn l-oħrajn. U allura l-ewwel riflessjoni għalina llum eżaż bieb hija din. Nispera li l-kmandamenti nafuhom kollha. Ma nirripeti, mhux biżżejjed tkun taf, ma trid tipprova tgħix il-kmandamenti, speċjalment dak li tħobb lill-Alla qabel kollox u qabel kulħadd. Għax ħafna drabi issib insara li jgħidu li jemmnu f'Alla li jħobbu l-Alla imma mbagħad fir-realtà ma jħobbux għax ma jħobbx il-proxmu. U dan il-bon Samaritan li kien pagan mentri il-Qassis u l-Levita kienu dawk il-kapijiet tal-poplu li l-liġi tal-Alla kienu jafuha, imma xħirraw wieħed fil-bżonn x'għamlu għaddew ma ġenbu baqgħu sajrin, mentri l-pagan, il-Samaritan, allura hawnhekk Ġesu Kristu jgħidilna għax hu Ġesu il-bon Samaritan illi waqaf jieħu ħsiebna u jdewwina għax ħarstu hija fuqna. U meta aħna nkunu aware li Alla qiegħed iħares fuqna, allura ngħixu ħajja tajba. Tali maħra nieħdu mill-personaġġ ta' Ġona illi kif smajna llum u għal 3 ijiem għan nisimgħu l-istorja tiegħu kollha. Ġona ġie msejjaħ biex imur ixandar il-kelma tajba għal konverżjoni ta' Ninive. U beża, u ma rridx imur, bipprova jaħrab u ħarab, imma ġara li ċ-ċirkustanzi li ried Alla ried jurih illi jew għandu imur hemmhekk, imur ixandar il-konverżjoni. Issa minn dan l-episodju tal-lum nistgħu nitgħallmu. Irridu narfu x'wilwet huwa nkunu fi-sliem. Għax Alla il-kmandamenti tiegħu ma jtihomniex biex jikkastigana, imma biex insibu is-sens tal-ħajja tagħna, biex insibu il-paċi fil-qalb. Allura ejja fil-bidu ta' ġurnata noqogħdu attenti, imma Alla x'irid minni. U dak li jintuwina, dak li jissuġġerilna il-ħsieb tagħna li jkun ħsieb ta' Alla, nippruvaw ngħixuh. Ħallu nkunu wkoll bon Samaritani mal-oħrajn. Is-silta tal-Vanġelu li għadna kien smajna tippreżentanna l-messaġġ ċentrali ta' Kristu li mħabba tagħna lejn Alla marbuta mal-imħabba tal-proxmu u għalhekk irresqu it-talbiet tagħna. Għall-insara, eħli sommu lej minn kull legalizmu u għamilhom dejjem iżjed bnedmin evanġeliċi nitolbu. Għas-soċjetà għenna tifhemmu lej li fik biss tinsab l-imħabba vera nitolbu. Għal kull min qiegħed ibati mulej, speċjalment dawk il-morda li jitolbuna nitolbu għalihom. Nisser fihom it-tama li jitbatija tas-salib qatt tinbidel fis-seb tal-qawmien nitolbu. Talba partikolari għal l-isfijiet miġburin f'Ruma fis-Sinadu biex flimkien mal-Papa iħallu l-Ispirtu u l-qawwa tal-Ispirtu Santu idawrilhom biex juruna l-immaġini ċara tal-Knisja tal-lum għal żminijietna nitolbu. Għalina hawnhekk miġbura għatina
li kull ma namlu mulej, namlu biss għal glorja tijek li tolbu. Permettu li talba bit-Taljan. Preghiamo perché non come Giona sfuggiamo il volontà di Dio, ma sull'esempio del buon samaritano cerchiamo di vivere l'amore fraterno concretamente, in modo particolare con le persone con cui viviamo. Preghiamo, nitolbu. Fisket irresqu it-tal personali tagħna. Ennu Alla sabiex bil-għajnuna tiegħek nirbħu l-egoizmu tagħna u ngħixu biss għall-ibnek li mietu l-xox talina u li issa huwa mbirek u msebbaħ għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitej tajdna dan il-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xol bdinem li minnu Israelina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit, jieħdu sam fil-natura divina ta' Kristu, kifu jissieħab maħna fil-natura tagħna il-bledni. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitej tajdna dal-imbit din nofrulek, frott tad-dili u xogħol il-bniedem li minnu Israelina x-xorb tar-roħ. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tijaj u ta'kom ikun joġob li l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għamu lej l-offerti għas-sakrifiċċju wafqa bordni tijek u kompli fina l-emejjel tal-fidwa billi għaddisna dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tijek. Bikristu sidna, il-mulej ma'kom, nerfuq lubna l-fuq, miżukkaj l-mulej Alla tana. Sewa u xira ta' sew Missier Għaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġi ta' salvazzjoni tana, li dolodu u f'kull situazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmen tiegħu. Tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u ntennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċitu. Ismawet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tasmawek. Il-mulej osanna fil-oli tasmawek. Għaddis ta' sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħimati ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u għal ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek.
danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mettijek mulej. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-karċi tal-salvazzjoni, u rodu lek ħajra, xoġbuk til-ħana, għawnu d-dimek biex naduk. U mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet li jina nirdu sehem il-ġisawi d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tijek imxerda ma' dinja kolla. U għettaf li mħabba fl-imkien mal-Papa Francesco, mal-Isqof tan Anton, mal-Ministri u l-poplu għaddis kollu tijek. Ftakar fil-għaddeja tijek Teresa, Giuseppe, Ċali u Toni Vella li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar fħutna dawk li raqdu bit-tama tal-għawmin, ftakar ukoll fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Belġium għadsom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Għaddisin kollha li jiexi fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mis-cieli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew din it-talba tal-missierna li Ġesu għallimna, inkunu Sammaritani tajba għal dawk ta' madwarna, fejn nifqu u nħarsu għal bżonnijiet ta' dawk ta' madwarna, speċjalment anke bid-bissima biex inselmu l-oħrajn nuru l-imħabba tagħna lejhom. Balek flimkien nitolbu. Missierna, fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħanniex fil-ġib, iżda rizda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba l-paċi vidwina, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom isliem latikom isliem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' knisja tiegħek. Għati jaslemu laqda li jint trid fija, jint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li se nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejnina ħna l-mistidna l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Messie, l'Eben u l-Spiritu Santu. Nitolbu, għatina mulej li s-sagrament li beħt qarbinna f'din l-Ewkaristija ikun l-ikel u x-xorb tagħna u nimbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Ngħidu flimkien slima l-Madonna ta' Pinu skont l-intenzjonijiet tagħna, mod partikolari dawk li jtolbula biex bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu ikellhom serenità kemm spiritualment u kemm fil-ġisem. Għalhekk nitolbu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa. Biftier Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina met imbid, issa u fis-sija tal-met tal-ema. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.